Millum reġa' jinsab għal bejħ l-ktieb Aħna il-Kol Malta, l-album ta' tifkira tal-kampanja elettorali tal-2017. Din hija tieni edizzjoni biex tlaħaq mad-domanda ta' dawk li ma laħqux kopja ta' dan il-ktieb waqt l-aħħar mass meeting fuq il-Fosos tal-Furjana fejn matulu inħatfu eluf ta' kopji mill-ktieb. Din l-edizzjoni ġdida tinkludi 24 paġna ġdida b'tarif u ritratti tat-teħid tal-ġurament mill-Ministri tal-Kabinett, il-meeting tar-rebħa fil-Qala Għawdex u l-mass meeting tar-rebħa fuq il-Fosos tal-Furjana. Peress li qed ikun stampat għand limitat tal-ktieb, il-prezz se jkun ta' 15 euro u jista' jinkiseb miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista u mill-ħwienet tal-Kotba. L-ktieb fih 360 paġna kollha ritratti bil-kulur tal-kampanja tal-Partit Laburista mill-ewwel ta' Mejju fuq Kastilja sal-mass meeting tar-rebħa fuq il-Fosos tal-Furjana nhar is-Sibt 10 ta' Ġunju. Għaldaqstant issa huwa ċans biex terġa' tesperjenza l-isbaħ mumenti ta' din il-kampanja elettorali, mass meetings, żjarat f'lokalitajiet, it-tħabbira tar-rebħa u ċelebrazzjonijiet ta' wara li segwew fil-lokalitajiet f'madwar Malta u Għawdex.